Merba tfal, nilqakom għal din is-sessjoni online. Tfal, x'jiġi f'moħħkom meta ngħid il-kelma mużew? Senna mhux qed nirriferi għal mużeum li waqqaf San George Breka, qed nirriferi għal dik il-binja fejn insibu ħafna oġġetti ta' valur u oġġetti jkunu antiki, mhux ħażin. Insibu bosta mużewijiet, speċjalment f'pajjiżna, bħal mużewijiet tal-arkeoloġija, mużewijiet tal-ġugarelli, mużewijiet tal-gwerra, insomma, ta' kull tip. U jekk ngħidilkom il-futbol x'għandu x'jaqsam mal-mużew. Fil-fatt illum ħankellimkom dwar il-Mużew tal-Futbol. F'Malta wkoll għandna Mużew tal-Futbol dan jinsab ġewwa l-binja tal-MFA ġewwa Taqali. Fil-fatt dan il-mużew ġie inawgurat il-ġimgħa l-oħra mill-President tal-FIFA. Meta ġie Malta fost l-affarijiet li jagħmlu l-postijiet li żar ġie inawgurat dan il-mużew u għandna nkunu kburin li wkoll f'Malta għandna il-Mużew tal-Futbol. Dan il-ktieb li se naqralkom illum ġie ispirat propju minn dan il-mużew. Mela, l-awturi ta' dan il-mużew huma Daniela Tart u Gilbert Aġus u d-disinji huma ta' Donald Camilleri. Il-pubblikatur huwa Offset Press bil-kollaborazzjoni tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Mela tix nibdew naqraw l-istorja. Jisimni Sansun. Tafu għaliex jisimni hekk. Jien kont ballun b'saħħti ħafna u sibt ruħi f'saqajn ħafna plejers famużi minn madwar id-dinja kollha. Kont niġi użat mit-tim nazzjonali Malti u skurjajt ħafna goals. Iżda kelli xi diżappunti wkoll bħalma jkollu kull ballun. Kif taraw tfal dan huwa l-ballun li kienu jużaw fl-antik. Kif taraw għandu l-azzijiet huwa differenti mill-ballun li jużaw illum. U dan huwa Sansun. Huwa msemmi għal Sansun li nsibu fil-Bibja x'huwa b'saħħtu. Apparti x-xuttijiet li qlajt bil-ponta, bil-lazz jew saħansitra bit-takkuna, kien hemm min kien ibusni qabel xi penalty. Il-goalkeepers ma nistax nifhimhom. Ġieli jagħmlu minn kollox biex jilqawni u jafsuni magħhom. U ġieli jagħtuni bil-pon biex ibeduni mill-lasta. Fix-xita ġieli kont insib xi qalb tajba li titħassarni u tixxuttani qabel xi throwin. Niftakar l-ewwel logħba internazzjonali tat-tim nazzjonali Malti kontra l-Awstrija fl-1957 ġewwa l-Empire Stadium, il-Gżira. Dakinhar il-ground kien mimli daqs żbajda u kien hemm saħansitra il-Gvernatur ta' Malta u l-Viċi Prim Ministru. U hawnhekk għandna espressjoni mimli daqs żbajda, jiġifieri mimli ħafna f'dan il-ktieb insibu posta idjomi. Illum ninsab hawn f'dan il-Mużew tal-Futbol magħluq ġo vetrina flimkien ma' sħabi l-oħra Tinu Trofew, Bużu l-Flok, Gili Żarbuna u Salvina l-Ingwanta. Mela hawnhekk qegħdin nara Tinu Trofew, Bużu l-Flok, dan huwa Sansun, il-ballun qed jirrakkonta l-istorja, għandna Gili u għandna Salvina. Ta' spiss kulħadd jibda jirrakkonta l-esperjenzi personali tiegħu u jillitiga min se jirrakkonta l-istorja l-ewwel. Jien bħala li xjeħ fosthom nipprova nikkalma s-sitwazzjoni. Kemm nixtieq nerġa' mmur imqara l-ġurnata waħda biss l-Empire Stadium tal-Gżira biex inġeddet il-memorji ta' tfuliti, bdejt id-diskussjoni lejla fost l-oħrajn. Mela nġeddet il-memorji ta' tfuliti ġifieri nerġa' ngħix dawk il-mumenti sbieħ. Nista' nimmaġina l-atmosfera kienet kompletament differenti minn żmienna qalet Gili Żarbuna. Jien ma lħaqtux dak iż-żmien. Kienu jilagħbu bija fuq il-ħaxix tal-ground ta' Taqali, komplet Gili.
Bħali kolli ngħid, jien ukoll ma lħaqtux l-Empire Stadium, kienet pronta qabżet Salvina Lingwanta. Jien xortija tajba li sidi laħa iż-żewġ grounds kompla diskussjoni bużu l-flok. Dan huwa bużu. Għandi kurzita kbira biex insir naf minn fejn ġibtu simkom, staqsejthom jien u issa ħansiru nafu għaliex jisimhom propju hekk. Jien jisimni Gili, għax kont nintlibes minn Gilbert Aġus, il-plejer ta' Valletta FC u ta' tim nazzjonali Malti. Għadni nġib qudiem għajnejja meta skurjajt tripletta fl-aħħar logħba tiegħi tal-UEFA Cup bejn il-Belt u l-NK Rijeka tal-Kroazja. Kif nista' ninsih dak il-jum? Hawnhekk għandna l-Gilbert Aġus. Issa Gilbert Aġus kien iħobb ibuż issa il-ċurkett meta jirbaħ u hawnhekk għandna l-istampa tiegħu fuq il-gazzetta. Jien ukoll sibt xortija kelli ngħaddi minn taħt idejn Xavier Darmanin, goalkeeper prim li lab ma' diversi timijiet f'Malta u anke mat-tim nazzjonali Malti. Kont ilqajt l-aħħar penalty kontra il-Juventus meta t-tim tal-Belt rebħulhom f'partita ta' ħbiberija f'Jannar tal-2008 ġewwa ta' Qali f'taħret Salvina Lingwanta. Mela, qabel għattilkom għandha sinifikat doppju għaliex Salvina tissalva u hija Lingwanta ta' Xavier Darmanin għalhekk semmejnija Salvina. U jien kelli xorti nintlibes minn wieħed mill-aqwa plejers Maltin ta' kull żmien, Carmel Busuttil, fil-logħba bejn Malta u l-Ġermanja. Kont jien li ftaħt l-iskor qalbton ta' sodisfazzjon bużu l-flok. Darba waħda ġie membru ġdid fil-mużew. Dan kien ballun bħali, iżda aktar modern, li kellu ħafna firem impitrin fuqu. Kemm jidher prużuntus għal tinu t-trofew? X'min għalih dan għadu ġej li hu isbaħ minna jew? Staqsit Gili bajnejha imberqin, ara wax jitberraq. Iż-żarbuna. Mela tfal, illum se nifqu hemmhekk bil-ktieb ma ħankompluh f'sessjoni oħra. Issa llum lestejtilkom ukoll xi mistoqsijiet dwar din l-istorja li qrajna sissa. Mela, oġbitkom sissa l-istorja, issa rridkom li sakemm nerġgħu niltaqgħu taħsbu ftit x'se jiġri issa fl-istorja, x'taħsbu li se jiġri u kif se tiżvolġi l-istorja. Mela. Nibdew bl-ewwel mistoqsija. X'jismu l-ballun li qed jirrakkonta l-istorja u għaliex jismu hekk? Numru 2. Għaliex ma jistax jifhimhom il-goalkeepers il-ballun? Numru 3. Meta ntlabet l-ewwel logħba internazzjonali tat-tim nazzjonali Malti u fejn intlabet? Numru 4. Semmi 3 oġġetti li jinsabu f'dan il-mużew. Numru 5. Min kien li xieħ ballun fost l-oġġetti kollha? 6. Liema oġġett laħaq iż-żewġ grounds? Numru 7. F'liema logħba skorja tripletta Gilbert Aġus? Numru 8. Kontra liema tim laqa l-penalty Xavier Darmanin f'Jannar tal-2008? Numru 9. Fil-ktieb tissemma logħba li lab Carmel Busuttil u fiha fetaħ l-iskor. Kontra min lab dakinhar? Tajjeb u l-aħħar domanda għaliex kien differenti il-ballun il-ġdid. Issa tajtkom ftit ċans biex taħsbu issa ħanajtilkom il-risposti. Mela, l-ewwel waħda x'kien jismu l-ballun li qed jirrakkonta l-istorja jismu Samsun u jissejjaħ hekk għax kien ballun b'saħħtu ħafna. Għaliex ma jistax jifhimhom il-goalkeepers Samsun għax daqqa jilqgħu u jafsuh magħhom u daqqa jagħtuh bil-pon biex ibqeduh mill-asta. Meta ntlabet l-ewwel logħba internazzjonali tat-tim nazzjonali Malti u fejn intlabet fl-1957 ġewwa l-Empire Stadium. L-istadium li kien jintuża qabel.
Semmi 3 oġġetti li jinsabu fil-mużew. Għanna Tinu Trofew, Gillis Zarbuna u Salvina Lingwanta. U għanna wkoll Bużu l-Flok, imma aħna għalna 3. Min kien li xieħ ballun fost l-oġġetti kollha? L-xieħ wieħed kien il-ballun li beda jirrakkonta Sansun il-ballun. Liema oġġett laħaq iż-żewġ grounds? Bużu il-Flok laħaq iż-żewġ grounds. F'liema logħba skorja triplet ta' Gilbert Aġus kontra l-NK Rijeka tal-Kroazja. Kontra liema tim laqa l-penalty Xavier Darmanin kontra l-Juventus. Fil-ktieb tissema logħba li lab Karmel Busuttil u fija fetaħ l-iskor u il-pajjiż kien il-Ġermanja. U għaliex kien differenti l-ballun il-ġdid għax kien modern u kien mimli b'ħafna firem. U dik kienet is-sessjoni tal-lum. Darba oħra inkomplu il-ktieb. Grazzi ħafna narakom.